Il-kuntatt kontinu se jkun it-timbru ta' tmexxija ta' Owen Bonnici kemm il-darba jkun elett bħala deputat tmexxej tal-Partit Laburista. Huwa saħaq dan fit-tnedija tal-kampanja tiegħu għal din l-elezzjoni. Jekk ingħata l-fiduċja, il-Ministru Owen Bonnici wiegħed li se jimbotta 3 prijoritajiet: stabilità u dinjità lill-Partit Laburista, sinerġija fil-ħidma tal-Gvern u tal-Partit u twettiq tal-ġustizzja soċjali. Imnebbaħ minn din it-tema u dawn il-prioritajiet ressa 20 proposta konkreta li wiegħed li jekk jiġi fdat b'din il-kariga se jkun qed iwettaq. Fosthom Bonnici wiegħed li mal-ewwel 100 jum se jiltaqa' mal-kumitati lokali u l-friaj kollha sabiex jitwettaq involviment ikbar tagħhom fil-ħidma tal-Partit Laburista. Jinvolvihom fil-ħidma tal-amministrazzjoni filwaqt li jaħdem magħhom fil-lokalitajiet. Owen Bonnici sostna li bħala deputat mexxej jitlob kuntatt individwali ma' kull persuna li fl-aħħar snin tbedet mill-Partit Laburista. Nemmen illi nistgħu flimkien mal-kumitati lokali u mal-friaj immorru fid-djar tan-nies sabiex inġibu lura dawk il-persuni li forsi kellhom aspirazzjonijiet li ma tlaħqux. U flimkien mal-kumitati lokali u mal-friaj irridu nitkellmu dwar kif nistgħu niksbu il-fiduċja ta' persuni oħrajn illi qed iħossuhom qed jagħmlu parti mill-Partit Laburista llum. Huwa qal li biħsibu jara li l-Partit Laburista ma jkunx iġġudikat fuq il-kontroversji u għaldaqstant se jisħaq fuq imġiba korretta biex il-partit juri li hu kontabbli. Mistoqsi kif se jkun qed iżewweġ il-ħidma tiegħu bħala Ministru u dik ta' deputat mexxej, Owen Bonnici qal li qiegħed f'pożizzjoni li joffri sinerġija bejn iż-żewġ organi. L-qalb tal-Gvern tkun fiċ-ċentru tal-qalb tal-Partit Laburista hija kruċjali biex inkomplu nwettqu il-bidla illi wedna. Jiena bdejt bħala segretarju parlamentari mbagħad bħala Ministru, portafoll dejjem jikber ma' kull xahar jew tnejn li jgħaddu. U dan ifisser illi time management tajjeb b'ħafna xogħol u b'nies tajbin li jkunu jistgħu jaħdmu flimkien nistgħu nwettqu r-riżultati biex il-Partit Laburista jkun l-għażla naturali tal-poplu fl-elezzjoni li jmiss. Fl-aħħar nett wiegħed li se jirriforma s-sistema ta' customer care biex in-nies jingħataw tweġiba fi żmien 15-il ġurnata. Iqarreb il-grupp parlamentari viċin il-membri tal-pubbliku u jgħin il-kunsilliera tal-Partit Laburista.